Fost dawk li se jintlaqtu mit-tnaqqis ta' €1,400,000 il-Gvern għażel li jaqta' minn fondi relatati mal-qasam soċjali hemm laqdiet non-governattivi. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem laburista Gino Kawki qal li laqdiet non-governattivi li jaħdmu fil-qasam soċjali tal-familja u anke mal-persuni b'diżabilità se jkollhom tnaqqis ta' €100,000 mill-fondi tagħhom. Qal li l-ħidma tagħhom tiddependi mill-għajnuna li jirċievu mill-Gvern. Dawn issa ma jistgħux jippjanaw il-ħidma tagħhom. Ovvjament, wieħed qiegħed isaqsi issa min huma l-organizzazzjonijiet li ser jaraw tnaqqis fil-għajnuna finanzjarja, x'tip ta' effett ser ikollha, kif ser ikollhom inaqsu s-servizzi biex jagħmlu tajjeb tnaqqis fil-fondi illi ser ikun qiegħed jordna l-Gvern. Dawn huma mistoqsijiet li għadhom mingħajr tweġiba u dawn l-organizzazzjonijiet qegħdin jagħmlu dat tip ta' mistoqsijiet. L-istess. Min-naħa tagħha l-kelliem laburista Justin Caruana qalet illi l-qasam soċjali huwa qasam ħaj. L-għada li pajjiżna ċċelebra l-Jum tal-Ġustizzja Soċjali, il-Gvern għażel illi jnaqqas il-fondi minn dan il-qasam. It-tnaqqis għal Justin Caruana ifisser biss illi l-aġir tal-Gvern qed jimmina lil persuni vulnerabbli u lil ġustizzja soċjali. Illi f'dan il-qasam hemm ħafna tbatija minn dan it-tnaqqis fil-budget ser ibatu tfal, persuni b'diżabilità u familji vulnerabbli li huma fil-bżonn li għandhom bżonn għajnuna, li għandhom bżonn ta' sezzjonijiet u għandhom bżonn ta' terapija u allura kemm il-darba ġie mnaqqas il-budget biex jingħataw dawn is-servizzi ovvjament ħajbati dan il-qasam tant vulnerabbli u tant li tant għandhom bżonn din l-għajnuna.